Lejliet Santa Marija, perjodu fejn ħafna jeqfu ftit mir-rutina ta' kuljum biex igawdu btala mal-familja jew il-ħbieb, il-Gazzetta Malta Independent ippubblikat stħarriġ dwar xi btajjel ħadu jew qed jippjanaw il-Maltin. Safra barra l-pajjiż il-favorita mal-Maltin, għalkemm btala f'pajjiżna stess jew mawra sa' Għawdex ukoll huma għażliet popolari. Il-faċċata tal-Malta Independent tajt li huma ma' 63% il-Maltin li għandhom btala pjanata lil hinn minn pajjiżna. Skont l-istess tħarriġ il-maġġoranza tal-Maltin, preċiżament 57.3%, qed jippjanaw li jonfqu aktar jew daqs is-sena l-oħra fil-vakanza tagħhom. Min-naħa l-oħra 21% qalu li se jonfqu inqas, waqt li madwar 20% oħra qalu li għad irid jaraw kemm se jonfqu. Kienu 62.6% li qalu li se jażlu btala barra minn Malta, fil-waqt li 40.5% qalu li se jieħdu btala f'pajjiżna stess. Aktar minn 48% qed jippjanaw li jżuru Għawdex. L-etajiet ma jagħmlux wisq differenza għal dik li jibtala barra l-pajjiż, kif din il-preferenza mifruxa fost kulħadd. L-Ewropa tibqa' l-iktar destinazzjoni popolari anke qed jiżdiedu nħawi oħrajn madwar id-dinja bħall-Asja u l-Afrika. Sa dan it-tant fil-waqt li pajjiżi oħrajn qed joffru kompetizzjoni anke lil Għawdex, jirriżulta li tmiem il-ġimgħa estiż ta' Santa Marija se jkun wieħed b'saħħtu ferm mal-gżira ta' tliet oljiet, kif anke ġie rrappurtat fuq il-faċċata tat Times of Malta.